Illum waqt il-programm Ras Imbras se nitkellmu dwar l-istorja ta' lokalità partikolari fil-Gżejjer Maltin. U dan fil-kuntest li din is-sena qed ikun iċċelebrat it-300 anniversarju mit-twaqqif tal-Florjana, kif jitkellmu fil-parlat il-Maltin il-Furjana. U propju f'dawn il-jiem kien ippubblikat ktieb oħxon, mhux ħażin, ħanarawh minn hawn ftit tal-ħin ieħor, Florjana and the Furjaniżi, il-Furjaniżi, propju fl-okkażjoni ta' 300 sena mill-fondazzjoni ta' din il-lokalità. Jitkellem dwar l-istorja tal-lokalità mill-aspetti differenti kollha, materjali, tangibbli, insomma. Ħanitkellmu mal-editur li hija Dr. Jonah Bela, l-editur tal-ktieb flimkien ma' Giulia Privitelli, inti wkoll lettur fl-istorja fl-Università ta' Malta. Grazzi ħafna tal-ġej tal-programm Ras Imbras. Grazzi tal-istedina u grazzi wkoll tal-li dan iċ-ċans biex nippromovu dan il-ktieb. Ħaniddikjar daqsxejn il-bajjes tiegħi jiena, ġifieri jiena inti Furjaniża, jiena Furjaniż, mhux qed nagħmel dan il-programm għaliex jiena Furjaniż, imma għaliex il-ktieb minnu nnifsu huwa eżerċizzju fil-mikrostorja, le kellimna daqsxejn dwar dan l-eżerċizzju li provajtu tagħmlu. Fil-fatt din il-kelma li qed tuża inti mikrostorja hija partikolari wkoll għalfejn. Għaliex aħna qed nittrattaw hawnhekk fuq storja ta' lokalità. Issa rridu niddistingu bejn storja ta' lokalità, storja orali u mikrostorja. U propju aħna din li qisna ridna nixprunaw f'dan il-ktieb, illi din mhix biss storja ta' lokalità, imma hija mikrostorja. Għalfejn x'inhi d-differenza? Għaliex ma tiqafx biss fil-Furjana, imma qegħdin nippruvaw il-poġġu il-Furjana f'kuntest ikbar. Jekk hija kellha linji ta' difiża, x'kien il-kuntest biex daw saru? Jekk kien hemm il-ġonna, x'kien il-kuntest li daw saru? Ġifieri ma wafqitx biss tiffoka fuq il-Furjana tajjeb between il-linji tal-fortifikazzjoni, imma f'kuntest ikbar. Fl-aħħar mill-aħħar dak huwa lan tal-istorja normalment li inti tanalizza xi ħaġa fil-kuntest ta' xi ħaġa qusa wkoll. Però tinsiex illi inti għandek illum il-ġurnata u anke qabel, speċjalment din il-ħaġa bdiet li seklu 18 u 19, li kellek ħafna nies li qed jiktbu storja ta' lokalità. Pero din ma kienitx isa tinkiteb f'qasaf akademiku, infatti kienet minna l-Università tal-Ester xi l-1947 li wafqet propju Dipartiment tal-Istorja Lokali. Għalfej, illa li xinħass il-bżonn illi dak kollu illi jiġi miktub ikun b'xi mod sustanzjat tajjeb, ħalli inti meta tiġi biex tivverifika jekk Mario Xwiereb kiteb illi fil-Furjana hemm siġra. Min fejn ġaba din l-informazzjoni? Għax kienet jinħass il-bżonn illi mhux biżżejjed biss illi aħna nirrekordjaw dak li niżel għandna b'mod orali tradizzjonalment, jew kellha jiena qrajt xi ħaġa ma niżilx referenza, hemm bżonn li dawn l-affarijiet min ħajfittex fuqhom għadha pitada ħajsibhom. U forsi Mario, għax dik hija l-lan tal-istudjus tal-istorja wkoll. Aħna ninterpretaw tajjeb id-dokumenti, is-sinti jaf tmur taqra l-istess dokument li qrajt jiena u toħroġ b'interpretazzjoni differenti. Ġifieri dan il-ktieb dak li huwa mod akademiku ta' kif niġbru din il-memorja kollettiva tajjeb tal-poplu tal-Furjana b'tali mod illi ovvjament din tista' wkoll tipproġetta ruħha fuq fenomeni akbar li qed isiru madwarna, pereżempju l-fortifikazzjonijiet, x'kienet il-fobja. Qed tgħidli allura inti isma' vera ktieb fuq il-Furjana u l-Furjaniżi imma mhux ktieb għall-Furjaniżi biss għax itik. Eżattament, mhuwiex għaliex kif qed ngħidlek aħna jekk ktibna fuq il-ġonna tal-Furjana, fuq is-sistemi tal-ilma ta' taħt l-art tal-Furjana, fuq il-bini l-arkitettura urbana, l-arkitettura dak li għandu x'jaqsam fortifikazzjonijiet, din hija kienet kollha parti minn eżerċizzju akbar mhux biss li sar f'Malta, imma wkoll li jirrifletti x'qed isir barra minn Malta. Infatti aħna lek kellna ħafna mill-esperti li kienu jinġibu minn barra, modelli li jintużaw fuq modelli wkoll li qed isiru u jiġu esperimentati barra. Allura
l-istorja tal-Furjana. Issa l-Furjana ħafna minn nies jgħidulek x'inhi l-back garden, il-front garden tal-belt, x'ħanoqgħod nidħol f'dawk l-affarijiet, naħseb bib il-belt kulħadd jaf li fejn qiegħed u l-Furjana fejn qiegħda, ġifieri naħseb niġu l-front garden aħna. Però dik hija lan illi aħna nkunu tip ta' storiċi li nagħtu l-informazzjoni li sostanzjata bid-dokumenti u li qiegħda f'kuntest. Ġifieri, però għadu żmien illi niċċelebraw l-istorja tal-lokalità, issa l-Furjana nafu kemm kbira, ġifieri il-territorju tagħha huwa definit biswar, il-popolazzjoni tagħha llum inqas minn 2000 ruħ, vera ħarġu ħafna nies mill-Furjana tul is-snin, però llum il-ġurnata inqas minn 2000 ruħ hemmhekk. Ġifieri għaliex għandna niċċelebraw hija ċelebrazzjoni tal-istorja tal-lokalità di fil-verità? Hija ċelebrazzjoni tal-istorja tal-lokalità iktar u iktar illum il-ġurnata meta qed naraw illi għalkemm il-lokalità sfortunatament naqset ħafna mir-residenti tagħha għalfej għaliex ovvjament anke l-postijiet battala kienu qed jittieħdu għal kummerċjali jew uffiċini, però qatt hemm dik il-komunità kbira dak li nsejħulhom aħna ta' finti tajjeb Furjaniżi ta' barra, illi jħossu illi għadhom jappartjenu għal Furjana, illi kważi kważi anke fil-lokalità fejn marru joqogħdu wara li telqu mill-Furjana laqas iqisuha bħala il-lokalità tagħhom meta staqsihom minn fejn inti jgħidulek jiena mill-Furjana, Furjaniż. U jerġgħu jiġu il-Furjana, jerġgħu jiġu għal-festa, jerġgħu pereżempju imorru jaraw lob tal-futbol tal-Furjana huma l-affarijiet illi l-Furjana jtuha ċertu identità bħala komunità u dik l-importanza tagħha tibqa' tinħass anke minn dawk il-Furjaniżi li joħorġu barra mill-Furjana. Kemm hija applikabbli għal lokalitajiet oħrajn dil-biċċa xogħol qed tiddeskrivi? Jiena naħseb illi iva hemm xebħ għaliex partikolarment fejn għandek jew irħula jew inkella bliet fejn għandhom dan is-sens qawwi ta' komunità, ta' volontarjat anka fir-rigward ta' volontarjat komunitarju jiena f'armar tal-festa jew dawn l-affarijiet. Naħseb illi f'Malta din f'ċertu lokalitajiet hija ħafna b'saħħitha. Iktar minn lokalitajiet oħra. U Furjana hija waħda minnhom naħseb. Kważi tidħol ukoll fil-fenomenu hekk imsejjaħ tal-migrazzjoni, għandek il-ċaqliq tal-popolazzjoni minn lokalità forsi għall-oħra, viċin jew il-bot, imma l-identità daw il-persuni li joħorġu minn din il-lokalità jibqgħu kważi hemm dan il-fenomenu tal-migrazzjoni li tista' taraħ f'dik is-sitwazzjoni wkoll. Eżattament. Pereżempju il-Beltin. Il-Beltin ukoll għandhom dan is-sens ta' identità, ta' belonging mal-belt. Once li telqu mill-belt, dejjem jerġgħu jmorru lura l-belt, għall-festa, għall-istess, għall-lob tal-futbol, ġifieri għandek din l-identità partikolari, speċjalment ukoll meta jkun hemm ċertu rivalità. Għandna rivalità ta' Belt Furjana u Furjana Slima, tarom illi anke l-partitarji ċertu logħbiet għandek tendenza iktar kbira għaliex għax hemm dik ċerta rivalità. Però biex ngħidlek irridu ngħidu wkoll illi dan il-ktieb ridna wkoll noħorġu Mario, illi għalkemm hemm din ir-rivalità pereżempju bejn il-Furjana u l-Belt, imma aħna kważi aħna poplu wieħed. Għalfej, għaliex hija il-Furjana hija estensjoni tal-belt. Il-Furjana tat lill-belt tajjeb dak l-ispazji li l-belt bħala belt kapitali ma kellix. Permezz tal-Furjana seta' jkun hemm attivitajiet pereżempju bħal meta ngħatajna l-indipendenza fix-xara tal-Furjana. Il-Kongress Ewkaristiku, meta ġie l-Papa. Ġifieri dawn huma kollha attivitajiet li kien hemm bżonn li jsiru viċin tal-belt, imma l-belt ma kellix spazji. Allura l-Furjana qisha kif taqbad tgħid infirxet infetħet biex takkomoda wkoll daw il-bżonnijiet tal-belt. Anke fl-antik kellek l-ikel, tajjeb, il-proviżjon tal-ikel, tieħel kollu mill-bib tal-bombi, mill-bibien tal-Furjana. Allura għandek il-fosos li qegħdin fil-Furjana mhux qegħdin fil-belt, imma li qed jissupplixxu imma qed jissupplix id-difiża wkoll tal-belt infissa. U l-Furjana hija wkoll naħseb jiena hija post fejn għalkemm għandna l-belt barokka. Il-belt nistgħu ngħidu la belt barokka.
Imma l-Furjana għalkemm kellha l-elementi tal-barokk tagħha, imma ippermettit ukoll illi jsir żvilupp, speċjalment żvilupp kolonjali, li ma setax isir fil-belt, fil-parade grounds. Il-barracks tal-Ingliżi, pereżempju, il-Knisja tal-Metodisti, ħatajd li hemm tal-Anglikani il-belt, imma wkoll kien hemm ċerta affarijiet illi permettiet illi il-belt ċertu iżżomm l-importanza tagħha l-fejn għaliex hemm post ieħor illi qed joffrila dawn l-ispazji. Il-Furjana qed tiċċelebra 300 sena, imma tant lokalitajiet fil-Gżejjer Maltin illi għandhom illi huma ferm ikbar fl-età mill-Furjana, għaliex din l-enfasi kollha fuq dan in-numru tont? Ifim li 300 sena huma żmien sabiħ illi tiċċelebra u jiena bħala Furjaniża ħassejt illi huwa propju il-ħin propizju illi jekk kelli jiena nagħti lura xi ħaġa lil Furjani minn dak li naf nagħmel jien, kien iż-żmien tajjeb illi nagħtih. Issa ħatajdli fass u mhux fass, ma naħsibx mhux ħanajdlu fass ta' jiena, jien ħanajdlu kif għatlu inti ċelebrazzjoni ta' ferħ illi aħna bħala komunità, għalkemm aħna komunità illi kemm xejn qed tiċkien matul iż-żmien, imma xorta sibna l-forza. U sibna l-forza bejnietna l-avolja l-Furjaniżi ta' barra u kif ukoll dawk li għadhom hemmhekk, illi noħolqu dan ir-rekord ta' memorja kollettiva. Rekord ta' memorja, qed titkellem passjoni dwar il-Furjana, ma nafuk titkellem passjoni wkoll dwar l-istorja u dwar l-arkivju u l-bqija. Ir-rwol tal-istoriku llum il-ġurnata lil-lin minn dan il-proġett u lil-lin mill-Furjana, ir-rwol tal-istoriku x'inhu fis-soċjetà llum? Ħanejdlek, immaġinak inti sejjer id-dar. U f'daqqa waħda inti lfitlek il-memorja. X'jiġri minnek? Tasal id-dar? Le. Ħadd itgerfex, ma tafx fejn int, ma tafx għand liema familja tappartieni, u dak hu r-rwol tal-istorja. Ir-rwol tal-istorja ittik identità, tmexxik, tkun taf inti minn fejn inti, minn fejn ġej u fejn inti sejjer. Jinkwetak il-fatt li fl-iskejjel għal dawn l-aħħar 20-25 sena jkolli ngħid bil-mod il-mod is-sigħat dedikati lill-istorja qegħdin jonqsu. U tara effett fis-soċjetà tal-lum? Iva, jinkwetani ħafna u nara effett. Nara effett tal-fejn. Il għaliex l-ewwel nett għandna numru ta' studenti illi qed jażlu l-istorja anke ta' età matura. Dik xi fisser? X'indikalek dak ilek? Jiena naħseb illi kien hemm perjodu forsi anka qabel dan iż-żmien fejn jekk inti tajt il-ġenituri tiegħek illi jiena rrid nistudja l-istorja jew l-istorja tal-arti jew anything related ma' dawn is-suġġetti l-istudji klassiċi, l-ewwel ħaġa li ħajkollok l-ewwel risposta dik x'ħadd tagħmel biha, fejn ħadd tmur taħdem biha. Mela uġibni inti, x'jagħmlu biha l-istorja l-istudenti? L-istorja l-istudenti l-ewwel nett l-istorja li tik jew l-istorja tal-istorja tik ċertu disċiplina. Disċiplina illi inti tanalizza l-affarijiet, ngħidulhom critical analysis. Illi inti speċjalment f'dinja tal-lum fejn għandek il-Facebook, il-medja kollha, illi prattikament qed tibbombardjana tajjeb b'informazzjoni, aħna fil-Dipartiment tal-Istorja nagħlmu l-istudenti kif dik l-informazzjoni kollha jistgħu jarbluha. U anke inti meta tarbilha, waħda mill-affarijiet aħna biex bdejna li aħna forsi naqra bajjeżax mill-Furjana. Imma jien ukoll meta jiena kont editriċi tal-ktieb, jiena rrid inżomm ruħi kemm xejn neutrali. Irrid qisni nxitt dik il-libsa li jiena Furjaniża li jiena gburija b'ċerta affarijiet, imma rrid inżomm quddiem għajnejja li jiena rrid noffri hemm barra xi ħaġa illi jekk ħajaqra xi ħadd illi mhuwiex Furjaniż, tajjeb jien ħanwassallu il-verità. Il-verità bbażata fuq il-fatti. U allura l-karrieri kollha miftuħin allura qed tispjegali b'dan il-mod għall-istudenti li jażlu l-istorja. Ħafna mill-karrieri kollha, ovvjament, ma tistax issir tabib jekk inti. Ovvjament. Però tara ħafna tobba li jersqu l-istorja. Iva, kont se ngħidlek, però l-esperjenza tiegħi għalmitni illi għandek ħafna minn nies tax-xjenza illi huma attratti mill-istorja u illi jgħidulek illi din kienet l-ewwel imħabba tagħhom,
Imma ovvjament għażlu mod ieħor kif għadna għaliex ħafna drabi kienu jaħsbu li bl-istorja forsi mhux ħajkollhom dak is-suċċess ta' karriera li jixtiequ ħanajdu. Però illum il-ġurnata rrid ngħid ukoll Mario li hawn ħafna ftuħ ħanajdulek opportunitajiet għal min jistudja l-istorja. Għandek aħna għandna studenti inti, per eżempju, kas minnhom, ġurnalista. Karriri. Għanna ħafna, ġifiri, kemm fil-Foreign Affairs, kemm affarijiet ta' curatorship, affarijiet ta' arkivji. Illum il-ġurnata tinsiex illi għaw ħafna awareness u wkoll infetu ħafna opportunitajiet f'dawn it-tip ta' impjieg. Allura, inħassi l-ħtieġa barra milli aħna għandna studenti wkoll li pereżempju jaħdmu ma' kumpaniji ta' accountants. Illa għaliex jagħmlu r-rapportaġġ tagħhom huwa daqshekk tajjeb, ma jagħmlux. Minħabba l-analiżi u d-dettall fl-analiżi u fil-kritika, l-analiżi kritika tagħhom tkun ta' ċertu livell. Dr. Joanna Bella, grazzi ħafna tal-kont miegħi għall-programm Ras Imbras. Ras Imbras kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa fit-tlieta ta' war nofsinhar fis-sitta u nofs ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube. Grazzi.